Le, għalex, min, le, jina l-est meħut. Kif għajjeni Selwin? Left, you're right. Kif intom la fajler? Huma daj. Mela, tkellimna fuq kważi kulħadd, imma l-Mirja għadna ħadd ma tħadda da xejn fuqha meta l-oħra ma tħaddilna fuqha. Nifhem. Jaraw x'għamlet livell. Mela daħlet. Ġennet il-Clinton, wera rritu ġennetu. U wara li ġennet mbagħad isa għandlu ma sebx l-Spark. Issa tita l-Spark, l-Spark u l-connection, it-tnejn inkwetawni. Imma tal-Spark issa xi ħaġa komuni ma' nies li hemm fil-villa. U aħna bħala produtturi ta' Love Island, Kreaturi. tista' tgħid programm serjissimu, kważi aħjar mill-klips qed jitfgħu il-politiċi, imma iddeċidejna li ninżlu fit-toroq bi sparking plug f'idejna u naraw. Ciao minir, Spark, xibu. Sparking. Spark, l-għadu. U naraw l-spark kif issima. Ju Spark. Inti għandek girlfriend jew? La, mandiċ. Le. Imma ma stax issib spark? No comment, I think. Għax fil-kas għandi sparking plug. U tista' tipprova fuq xi ħadd. No way. Forsi taħdimlek, ejja, nara prova fuq di forsi nafx kif. Sorry, int għandek boyfriend? Le. Ma morrux nfottu xi familja sewwa prova. Ħassejt? Ija. Tara, diki. Thank you. Ħanoħodha forsi nejn ħadd ieħor, jalla tibqgħu flimkien. Thank you. Għandek girlfriend? Ejwa. U spark kellek ma magħha. Iva. Ma għandek bżonn allura. Dik xini. Għax daw kollha jsemmu l-spark, ġifieri taw biex issibwar. Fair enough. Inta għandek spark? Trida? Tistamel di. Tippunta lej minn tixtieq u tara ta' għamil mandi zonna. Bil-laser. ma m'għandix idea eżatt. Ħażomma? Mux xorta. Insomma, all right, mela. Imbagħad għajdli kif mort. All right. Le, għalex, min, le, jina l-est meħut. Do you have a boyfriend I don't. or a girlfriend? No, but you're missing a spark. I guess. I have one. What is this? That's the sparking plug. It's in the car. Oh. Do I get to keep it? You have to try it onto someone and see if it works. Oh, okay. Okay, you try it and let me know. I definitely will. Jien ħajkolli naqafaw spiċċaj bla sparking plugs, jew spark plugs kif jgħidulhom id-dan, li nista' ngħidilkom illi minn ma kellux l-spark tajtielu, jiġifieri issa rridu nistennew biex naraw jekk taħdimx, imma dita l-spark hija xi ħaġa problema maż-żgħażagħ tal-lum. Ilenja, x'inġralek, għaliex qed tibki? U hej, asna, fimmisa xil tisib skuza, u nintefa nibja! All right, ġiġi għaxħeddik. Isma, kif għajjeni Selwin? Kem jajt, kem jajt? Tkellem sewwejja. Jissa jennajt ta' ma u jajt iktar minni. U ġit Mirjam, bejnietna, ġit Mirjam, għajt li jitsma. Għajt li Selwin iridni, tiħasbet li ħaniġilet maħta, duħi, xana! Kif ħanistriħ? Ma isma, u allura issa ħaterġa' tipprova ma' Kion? Ħaniprova maj. Ara ma taħsibx illi ħanoqgħod intiħ il-wiċċek kif ġipu laħa ħanagħtih hard time. Sewwa tagħmel. Ara ma taħsibx li ħajjat li ħammur isnikel. Tajjeb, Mela jien tażejjed u Żomm soda. Okej, ġej. Ti ma għaliex li kama għaliex ukoll. Unduru daċxin fuq Mattias. Alla kulur. Il-bronz, biċċajt inqaxru wkoll. Eġbin. Jaqbad il-Enrika tijaw, jidellek li kujon u tqaxru. Tqaxru. Kemm jidher li kontent Mattias, iżda mbagħad Enrika li hija magħrufa li l-sena ta' zokkor tistaqsih dirett, Ti tiddejjaq. U speta jitik jonnek. Le, gost kbir jieħu, però jisomu nara, għal-fejet jinkwieta u, Nukunx nixtieq, dak li jkun hemm barrejt. Taqgħid. Tidil kun tagħmel, ma fiha xi ħażin imma. Mura jitlu il-nier se daħ u ħafna iktar fil-fatt jiena mort fuq il-bajjiet. Mustaqsejt in-nies jekk kieku xi ħadd tidellek il-park
tuħux kosti jiva jew le. Ejt, t-tiswet, ma nejtux, tistaw ċuaw, Jiena mhux jiblis għax kienu ħafna fuq social media li staqsew dak iż-żejt li jidherku magħhom. Eżatt, x'inhu? Għax forsi hija biex jilqa' x-xemx, imma jien għandi suspett illi meta tindirek bih tibda ssir irrabjat u t-temperatura ta' ġismek tal-asqanat kbar għax forsi tinjer. jista' jkun. L-obbina li tħattu fuq Belga, tiftakar għaddejt li kienet għamlet ma' klienti li. Issa, dak xġabu tal-fajlet, pero aħna għanna il-raw footage raw footage u għanna kif verament minna editing marret li kif dejt għal ixterqitu. What would you say your top 3 values are? Tlet values tiegħi huma kollha bdew bli. Inweblek, inħawwadlek rasek u ndabbarlek rasek lem. What made you choose me to go on a date? Ara, propja jiena xtaqt il-Mattejas minn barra li xtaqt. Imma bat jienu nar television għat jek ma newx il-Mattejas, ħares lej il-malja tijak u għat, you are my type. Making me blush a little. U lex blush. If you're blushing, mela vera għaw kbira, eh? Isma, meta tħares lejja, which is your favorite? Il-left, you're right. Right. U bħala paga, wage. Inti kif jgħat? Għaxina jek nibqaw fl-imkien, għalija importanti ħafna illi inkun għaf inti senjur, fimt? Kif jgħat? Let's just say I'm happy, with what I have right now, so. Kamu sejtna jek bija. Għara, jena naħseb li mandekx bizzej, fil-kas ninta fan Selwyn, għax dak jisuq il-karozza sa veru li forsi għandu l-girl lever zaħir dejtijak, ma almenu senjur. Bil-rispet kollu li ċajta għal-politiċi. Għalja, Mirjam, ma t-ċajtax, U dak l-episodju tal-lum infakrukom dejjem tagħmlu like, share, follow, insomma subscribe, skonfett tarawna għamlu għada fis-seba' nerġgħu nkunu xandru il-kelma. U fadrukom li ħna dejjem nibkom xaġa u llum ir-regal huwa Daytona Free Paradoxal Urban Days Adventure area fi Planet li jrajbu kol xinu li t-għu tamlu li t-għoddu kemm il-sunscreen bejn il-kom u għat il-reklam. Jibdu għawli.